Art fiż-żona magħrufa bħala tal-Bebux fiż-Żurrieq se tintuża biss għal proġetti ta' benefiċċju soċjali u taħtieġa għaż-żrieraq biss. Dan reġa' konfermah il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi kif wara diskussjonijiet mal-Kunsill Lokali ġie maqbul li minħabba li din l-art hi tal-Gvern qed ikun esklus kull tip ta' żvilupp jekk mhux dak għall-użu soċjali biss. One News tkellem mal-Ministru Zrinzo Azzopardi dwar din il-kwistjoni. Dan kif fl-2006 taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista ta' Gonzi PN kien daħal din l-art fiż-żona ta' żvilupp fit-tibdil skandalus li kien sar fil-pjani lokali. Il-Gvern ħa pożizzjoni anke b'diskussjonijiet mal-Kunsill Lokali ta' Żurrieq illi l-parti tal-art marbuta kienet proprjetà tal-Gvern se tibqa' art proprjetà tal-Gvern mhijiex se tingħadda lil ħadd, però se tibqa' hemmhekk. U it-talba li qed issir min-naħa tal-Awtorità tal-Artijiet rigward dik l-art hija li f'każ illi l-komunità taż-Żurrieq ikun hemm bżonn illi jsir użu minnha għal benefiċċju tal-komunità Żurrieqija dina l-art tkun tista' jsir dak it-tip ta' żvilupp fuqha. Il-Ministru kompla jgħid li jekk ikun hemm bżonn li l-komunità taż-Żurrieq tagħmel użu minn din l-art se jkun hemm konsultazzjoni. Mhux qegħdin naraw li tiġi żviluppata b'mod privat, imma tibqa' riservata biex jekk ikun hemm bżonn għall-komunità Żurrieqija dan ikun jista' jsir dak l-użu. Ngħid ukoll illi bi ftehim mal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq hemm ftehim illi meta l-Gvern jiġi biex jiddeċiedi li jagħmel xi użu minnha ikun hemm konsultazzjoni wkoll mal-istess Kunsill Lokali.